Fil-ġimgħat li ġejjin se jkun diskuss abbozz ta' politika fuq l-avjazzjoni. Dan biex tingħata direzzjoni bil-għan li dan is-settur f'pajjiżna ikun jista' jikber. Għal dan il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella f'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-21 edizzjoni tal-Airshow li se ssir f'pajjiżna fit-28 u 29 ta' Settembru. Jekk aħna se nieħdu das-settur bis-serjetà, ovvjament irridu nagħtu direzzjoni lil fejn irridu mmorru u kif semmurru f'dik id-direzzjoni. Dil-aviation policy diġà għandna id-draft tagħha lest, fi żmien ftit ġimgħat oħra nibdew id-dialogu mal-stakeholders kollha biex imbagħad meta tkun miftiem il-final draft tagħha titressa u tiġi liġi mill-Parlament. Permezz ta' din il-liġi, pajjiżna jkun qed jingħata direzzjoni fis-settur tal-avjazzjoni li fost l-oħrajn jinkludi fih manutenzjoni, reġistrazzjoni tal-kumpaniji u liċenzjar tal-ajruplani. F'din il-konferenza John Matthews, iċ-chairman tal-kumpanija AirX li qed tisponsorja l-Airshow ta' din is-sena, qal li din il-kumpanija biħsiebha żżid il-ħidma tagħha f'pajjiżna, timpjega iżjed Maltin magħha kif ukoll toffri scholarships biex żgħażagħ Maltin isiru piloti. Fl-AirX Malta International Airshow li se jsir fl-aħħar tmiem il-ġimgħa ta' Settembru, wieħed se jkun jista' jammira madwar 40 ajruplan minn 5 pajjiżi differenti, fosthom l-Italja, l-Polonja, l-Ingilterra, il-Ġermanja u anke Malta. Wara n-nuqqas tagħhom is-sena li għaddiet se jerġgħu lura pajjiżna Red Arrows kif ukoll se jkun hawn tim Taljan bl-isem ta' Pioneer Team. Apparti Red Arrows din is-sena se jkunu qed jieħdu sehem bosta ajruplani fosthom tat-tip Typhoon u Tornado Jets.